tkompli l-istrateġija ta' mill-midja laburista kif fl-aħħar jiem ippubblikaw diversi artikli biex jagħtu x'jifhmu li liġi l-ġdida tal-kannabis se tkun qed tikkriminalizza l-użu ta' din id-droga, xi ħaġa li hija fattwalment skorretta. Dan għaliex il-liġi tad-dekriminalizzazzjoni għaddiet fl-2015 biqbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra u issa anke l-Ministru Owen Bonnici qed jipprova iħawwat l-imħuħ u jirrepeti l-qerq tal-midja laburista. Dis-saħħa ta' din riforma li ħanamlu, persuna li kollha fil-possess tagħha ammont żgħir tal-kannabis u hemm miktub fil-liġi kemm hu l-ammont, mhux se tinkorri ebda konsegwenzi legali minħabba dak il-possess. Fi kliem sempliċi il-Ministru qed jgħid li hija din il-liġi li se tikkriminalizza meta dan mhuwiex minnu. L-Ministru Owen Bonnici saqsejnieh ukoll dwar in-nuqqas ta' konsultazzjoni mal-entitajiet li jaħdmu f'dan is-settur kif ukoll mal-unions u l-NGOs. Kienna 350 sottomissjoni. Però l-Oasi qalet li ma għamiltux konsultazzjoni magħhom, jiġifieri wkoll tat biex fitemu rapport biex anke ikun mqassam lill-deputati fil-Parlament. Jiġifieri għamiltu konsultazzjoni magħhom jew le? Aħna nidejna white paper. Owen Bonnici jagħti x'jifhem li għalih il-white paper kienet biżejjed. Intant affaċċjat bid-domandi ta' Net News, Owen Bonnici qal dejjem skontu li din il-liġi ma tillegalizzax il-kannabis. Fl-Istati Uniti, l-Istati Uniti waħda mill-iktar ekonomiji b'saħħithom fid-dinja. Hemm stati ilhom li legalizzaw, ġifieri marru oltre li qed nagħmlu aħna mhux qed ngħidu legalization, aħna harm reduction. Fl-aħħar jiem issoktaw l-appelli mingħand ta' korpi kostitwiti inkluż miljunjen tal-infermiera u l-qwiebel sabiex il-President ta' Malta George Vella ma jiffirmax l-abbozz ta' liġi li ser jillegalizza l-użu tal-kannabis f'Malta. L-MUMN appellat b'saħħa biex il-President ma jiffirmax qabel ma jidħlu fis-seħħ il-miżuri meħtieġa għal ħarsien tal-pazjenti fl-isptarijiet u r-residenti anzjani.